Waqt id-diskors tal-ħatra tal-imħallef José De Micoli ispjegat kif il-qorti qed tesperjenza nuqqasijiet kbar li qed iħallu impatt negattiv fuq is-soċjetà Maltija. L-imħallef De Micoli qalet li qabel issir emenda fil-liġi irid ikun studjat x'effetti din se tkun qed tħalli fuq is-sistema tal-ġudikatura. Dan hekk kif fi kliema stess law li m'għandhomx biss nuqqas kbir ta' impjegati, buħud lanqas biss jafu jitkellmu l-Malti sew, iżda wkoll nuqqas fiżiku ta' awli. Dan kollu qed iwassal biex ikompli jiżdied il-volum ta' każijiet li ma jistgħux jinstemaw minnu fih minħabba nuqqas ta' riżorsi. B'riżultat li l-ġudikanti ma jistgħux jaħdmu b'mod seren meta jridu jieħdu deċiżjonijiet tant importanti fil-qrati tal-ġustizzja. Anke l-President tal-Kamra tal-Avukati Luis De Gabriele ħass li għandu jikkritika n-nuqqasijiet kbar li l-avukati qed jaffaċċjaw ta' kuljum fil-Qorti Maltija minħabba volum kbir ta' każi li pajjiżna qatt ma ra bħalhom. Madankollu minkejja l-appelli ma jaqtaw xejn il-Prim Ministru Roberta Bela fl-aħħar jiem baqa' jfarfar minn din ir-responsabilità u qal li l-qorti ma jinqosha xejn għaliex ir-riżorsi nataw. Ir-riżorsi huma f'idejhom, tajna wkoll faċilitajiet ġodda fil-binja eżistenti wkoll biex ikun hemm iżjed awli. Issa sta l-amministrazzjoni tal-qorti li r-riżorsi illi aħna tajna jiġu mħadma bl-aqwa mod possibbli. Intant wara 12 sena taqdid mirijieta fix-xogħol ta' maġistrat, José De Micoli issa ġiet maħtura bħala mħallef b'dik tal-ħamis tkun l-ewwel seduta tagħha.